Darba mort għawdex jena bil-familja ma' ħabib tiegħi. Insomma, wara li morna u il-post werwirna. Kripi, senti. Għadna ek u jieti ek, u nfetħet il-biba tal-gwardarobba. Bum, xel id-dawl. Xħin xel id-dawl, jena u it-nejla. Najtu, tlaqna lem, tlaqna jena, nibza ninżel minn fuq is-sodda. Bdejna nisimaw. Fil-kuluturi ta' barra u fil-kamera ta' ħdejna ek, mara u raġel jajat maħħajti jajsawat storbju u jisu ma nafu xet jgħid. U għalulu John hawnhekk qiegħed l-electromagnetic field detector rrid jisplodi. Hekk f'daqqa ma xel imkien hemmhekk xel. U għalulu inti John, bum, Iva. Għalulu inti soldat, Iva. Għalulu inti bidwi u mbagħad le. Kienu kollha kombinazzjonijiet, imma ma daf kull domanda li saqsejnieh tagħmel sens. Inti metta hawnhekk jgħidlek le. Għax jgħidu meta jkun hemm ghost mela li jgħidu ħajjibqa' jirrepeti dejjem l-istess ħaġa over and over again. Alli warajk lilek għalija qed nara mara. U jien biex infixklu ommi kellha xara qasir. Qedlu xara twili għaw jien għalli dilek nara xara qasir. Beda jiddiskrivija eżatt.